Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. Il-Kabinet tal-Ministri rtlaqqat li ta' filgħodu approva it-twaqqif ta' awtorità għat-tibdil fil-klima dan tħabbar mill-Prim Ministru Robert Abela fuq il-medja soċjali. F'din il-kitba Dr. Abela qal li l-bidla fil-klima hi waħda mill-akbar sfidi ta' din il-ġenerazzjoni u l-effetti huma kbar. Il-Prim Ministru qal li rridu sforz iffukat biex pajjiżna anke jekk pajjiż żgħir ikompli jagħmel il-parti tiegħu. Dr. Abela sostna wkoll li l-Kabinet tal-Ministri approva wkoll skemi ambjentali għan negozji ta' pajjiżna u sostna li fil-jiem li ġejjin il-Gvern se jkompli jispjega u jagħti aktar dettalji. F'din il-kitba fuq il-medja soċjali, Dr. Abela temm jgħid li l-prioritajiet ambjentali li fassal il-Gvern se jkompli implementhom. Din l-awtorità l-ġdida kienet ġiet diskussa fl-għama l-Prim Ministru Robert Abela fil-Belġ ta' Kastilja mal-imsieħba soċjali fil-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali l-MCSD fl-Ulju li għadda. F'din il-laqgħa l-Ministru għall-Enerġija Mirjam Dalli kienet qalet li l-għan prinċipali tal-awtorità u li jsir monitoraġġ ċentrali tal-impatt tal-attivitajiet differenti fuq tibdil fil-klima waqt li tiġbor flimkien l-azzjonijiet konkreti li l-pajjiż hemm bżonn jieħu. F'Diċembru li għadda, il-Prim Ministru Robert Abela kien indirizza is-Summit Internazzjonali tat-Tibdil fil-Klima tal-Ġnus Magħquda, il-COP28 f'Dubaj. F'dan id-diskors appella lil mexxejja biex jingħaqdu flimkien ħalli jiffaċċjaw it-teddida li qed tikkawża din l-isfida u semma kif pajjiżna ħabbosta inizjattivi globali fosthom tal-Island for Islands waqt li temna l-impenn ta' pajjiżna li jkompli jgħin gżejjer u stati żgħar.